Tnejda u għallu, effeta, jiġifieri infetaħ. U minnu fiħu id-nejħ infetħulu. L-irbit tal-sienu nħallu u qabad jitkellem sewa. Ġesu wissihom biex ma jgħidu lil ħadd. Iżda aktar ma wissihom aktar bdew ixandruh. U mimlijin bil-ħaġeb bdew jgħidu kollox għamel tajjeb jagħti smih li torox u l-kliem lil-lim bikmin. Dini il-kelma tal-mulej. Ek nixtieq nibda r-riflessjoni tiegħi b'dak illi qal filosofu Franċiż tas-16 seklu Michel de Montaigne. Ma nafx hekk hawnx min jaqbel miegħu. Dan il-filosofu kien qal li biex żwieġ jirnexxi hemm bżonn li jsir bejn raġel trux u mara muta. Hawn min qed jitbissem. Nafu li biex żwieġ jirnexxi irid isir bejn koppja li verament jinħabbu. Nafu li dan il-filosofu iżżewweġ ta' 32 sena fuq insistenza tal-familjari tiegħu. Mill-lider ħasbu li mhux se jiżżewweġ. Iżżewweġ b'insistenza u forsi għalhekk iż-żwieġ tiegħu ma tantx irnexxa. Però illum fil-Vanġelu għandna bħala protagonista trux u imbikkem, trux u mutu. Hekk naraw ftit li tgħidilna San Mark permezz ta' dan il-miraklu. Ejjew ma nħarsux lejn dan il-Vanġelu li għadu kemm ġie ipproklamat bħala sempliċi miraklu bħal bqija tal-mirakli l-oħra. Huwa miraklu li fih messaġġ. Għaliex hawnhekk San Mark kemm lill-komunità li lilha qed jikteb dan il-Vanġelu u kemm lilna llum irid jagħtina mixja kateketika. Mixja li l-katekumenu jagħmel biex jirċievi il-magħmudija. Ejjew inxebbħu l-Vanġelu tal-lum mal-mixja li kull wieħed u kull waħda minna jridu nagħmlu mhux daqstant issa biex nirċievu il-magħmudija li irċivejna meta konna trabi, imma wisq iżjed biex ngħixu il-wediet li hemm maqudin ma' dan is-sagrament tal-magħmudija. Għandna 4 momenti f'dan il-Vanġelu, San Mark joffrilna 4 momenti importanti li kull wieħed u kull waħda minna rridu nimxu fil-ħajja tagħna biex ngħidu qegħdin ngħixu il-magħmudija. Nibdew mill-kuntest ambjentali li fih seħħ dan il-miraklu. Għandna lil Ġesu li telaq mill-inħawi tal-belt ta' Tir u għadda minn Sidon. Dawn huma żewġ bliet kapitali li fihom kienu jagħmlu il-Feniċi mhumiex Lut, jiġifieri dawn huma pagani. Mhumiex bħal Lut qed jistennew il-Messija għandhom ċerta preparazzjoni permezz tal-profeti le huma Feniċi. Tiru Sidon kienu l-bliet kapitali tal-Feniċi. Ikompli jgħidilna San Mark u għadda lejn il-Baħar tal-Galilea fl-inħawi tad-Dekapoli. Dekapoli diġà isem Grieg, Dekapolis, l-10 tibliet li kienu n-naħa tal-Vant ta' xmara Ġordan li kienu okkupati mill-Griegi pagani. Mela Ġesu jmur għand il-pagani, għand il-Feniċi, għand il-Griegi illi mhumiex ta' kultura l-Ludija. Ekku ta' diġà Ġesu qed jgħallimna illi ma ġiex biss għall-Lut, imma ġie għal kulħadd. Ġie biex isalva l-umanità, ġie anke għall-pagani. Però xi ħaġa li tolqotni f'din is-silta hi kif akkost il huma pagani, il-Vanġelu jgħidilna ġibulu wieħed trux u mbikkem u talbuh iqegħdlu idu fuq. Huma pagani u diġà qed jemmnu fil-qawwa divina illi għandu Ġesu. Qed jitolbuh biex jagħmel miraklu milli jidher kienu diġà jew semgħu jew raw mirakli oħra li Ġesu kien għamel. Ekku, u bċerta fidi, għal-kem pagani qed jersqu għan Ġesu u jitolbu il-fejqan ta' dan ir-raġel
li huwa trux u imbikkem u Ġesu jisma' it-talba tagħhom. Nafu illi fil-Magħmudija dak li għamel Ġesu isir magħna wkoll min qatt minnkom ipparteċipa f'ċelebrazzjoni ta' dan is-sagrament tal-Magħmudija, f'ħin minnhom is-saċerdot jagħmel salib fuq il-widnejn tat-tarbija, mbagħad jagħmel salib fuq il-fom tat-tarbija. U fil-waqt li is-saċerdot li qiegħed jiċċelebra dan is-sagrament tal-Magħmudija jagħmel dawn iż-żewġ sinjali tas-salib jgħid biex meta jkun il-waqt inti tisma' l-kelma fil-waqt li jagħmel is-salib fuq il-widnejn li t-tarbija jgħidilha biex meta jkun il-waqt tikber u tmur għall-katekiżmu għad-dottrina inti tisma' l-kelma. Ħalli mbagħad u jagħmel salib fuq il-fom inti tkun tista' ix-xandar tipproklama tagħti xhieda tal-kelma. Ekku propju l-Knisja tagħmel dan il-ġest fir-rit tal-Magħmudija ispirata minn dan il-Vanġelu. Ġesu l-ewwel ħaġa li jagħmel wara li jaċċetta li jfejjaq għaliex le li dan il-marit trux u mutu. Jgħidilna l-Vanġelu ħarġu għalih waħdu minn qalb in-nies. Kien hemm għalfejn jagħmel dan. Mhux l-ewwel darba li Ġesu jfejjaq fil-folol, qalb il-folol, qalb in-nies, imma le lil dan Ġesu qataw minn man-nies. Qisu irid jgħidlu xi ħaġa hekk kelma bejn tnejn. Firdu minn mal-folla u ħadu għalih. X'irid jgħidilna l-Vanġelu hawnhekk? Li jiena li rċivejt u rrid ngħix il-Magħmudija, ma rridx ngħix din il-Magħmudija għax il-folla tagħmel hekk, għax in-nies jagħmlu hekk. Is-sejħa tal-Magħmudija illi aħna qedna iva, l-parinijiet, il-ġenituri tagħna qalu iva fis-simna, però nafu li fil-griżma tal-isqof li kibirna konna aħna li qedna iva, dik l-iva ma ngħidiex għax kulħadd jgħid iva, għax hekk hija l-kultura f'Malta, għax kulħadd jagħmel hekk, le, ngħid iva bit-tweġiba personali, b'konvinzjoni, għax nemmen għalhekk Ġesu qataw minn mal-folla. Il-folla kienet iva dik li ppreżentatu, però issa daħa jitfejjaq mhux għax trid il-folla, imma għax irridu. L-iva tkun l-iva tiegħi b'mod personali u b'konvinzjoni. Importanti li ma nimxux mal-kurrent, għalkemm ħafna drabi qegħdin nimxu mal-kurrent mhux biex ngħidu iva, imma biex ngħidu le, għax is-soċjetà llum hija soċjetà li hemm mixja li tgħid le għall-kelma ta' Alla. U Ġesu daħħal subaj f'widnejh u messlu l-sienu bir-riq tiegħu l-istess għalfejn. Ġesu s-soltu meta jfejja temmen li dan jista' jsir iva nemmen mulej jkun infejja. Ma din id-darba le. Din id-darba jrid iwettaq ċertu ritwal fejn l-ewwel jidaħħal subaj f'widnejh imbagħad imiss l-sien bir-riq tiegħu. Ekku ġest li kif qedna diġà għadu jsir fil-ritwal fiċ-ċelebrazzjoni tas-sagrament tal-Magħmudija li s-saċerdot jagħmel salib fuq il-widnejn imbagħad salib fuq il-fom. U għaliex l-ewwel il-widnejn imbagħad il-fom? Għaltru li l-ewwel il-widna għax l-ewwel tisma', l-ewwel li jinfetħu l-widnejn biex nisimgħu il-kelma ta' Alla, ħalli mbagħad wara li jiena nkun smajt ikolli l-obbligu li jiena nxandar, li jiena nipproklama l-kelma, li jiena nagħti xhieda. Ma nistax immur nipproklama jekk ma nismax. Ħadd ma jagħti minn dak li m'għandux. Hekk huwa importanti li nagħmlu dak li jidin anke San Domingu. San Domingu jgħid li nitkellem ma' Alla u nitkellem fuq Alla. Din għandha tkun il-mixja ta' kull min huwa Muhammad. Li nitkellem ma' Alla, nisma' lil Alla u jisma' lili permezz tat-talb, ħalli mbagħad inkun nista' iva nitkellem fuq Alla, ma jekk ma titkellimx ma' Alla u lil Alla ma tafux, kif tista' titkellem fuq? Imbagħad jiġi l-mument tal-fejqan, dik il-qawwa divina Ġesu il-issen il-kelma effeta.
li tfisser infetaħ. U l-miraklu jisseħ billu minnu fih u id-nejħ infetħulu l-irbit tal-sin unħallu u qabad jitkellem sewa. Ek li tolbuħ il-mulej biex dan il-miraklu jisseħ ukoll magħna. Mhux fuq livell fiżiku, nirringrazzjaw l-Alla għandna nisimgħu u nistgħu nitkellmu, imma fuq livell spiritwali. Kemm għandna bżonn illum inħallu l-mulej Ġesu jmiss il-widnejn tagħna biex niftħuhom għall-kelma tiegħu. Kemm għandna bżonn il-mulej Ġesu jmiss il-fom tagħna biex ma nibżgħux nitkellmu fuq Alla, ma nibżgħux niddefendu l-prinċipji tagħna, ma nibqgħux muti meta suppost li nitkellmu ħalli nkunu insara li kapaċi nagħtu xhieda. Nistgħu ngħidu li għandna soċjetà llum li hija truxa u muta spiritwalment. Forsi aħna wkoll parti minn din is-soċjetà li maħniex kapaċi nisimgħu il-kelma ta' Alla. Il-kelma ta' Alla minn widna tidħol u mill-oħra toħroġ. U jekk nisimgħuha però ma ngħixuhiex, ma wettquhiex. Maħniex kapaċi nisimgħu il-kelma tal-Knisja, it-tagħlim tal-Knisja. Maħniex kapaċi nisimgħu il-karba ta' min fqir, ta' min qed ibati u qalbna qibsa nibqgħu indifferenti. Nitolbuh il-mulej biex imiss widnejna. Mhux biex nisimgħu il-kelma tiegħu, ma wkoll it-tagħlim tal-Knisja u l-karba it-tnejda ta' min hu marid, ta' min hu muġuħ, tal-emigrant li qed ifittex ħajja aħjar. U nismaw il-karba tiegħu u nagħtu kasu. U nitolbuh il-mulej biex imiss ukoll il-fom tagħna biex ma nibżgħux nitkellmu fuq Alla u ma' Alla, speċjalment ma' wliedna fil-formazzjoni nisranija li nagħtuhom. Ma nibżgħux nitkellmu fuq Alla fuq il-postijiet tax-xogħol. Kemm sar diffiċli llum titkellem fuq Alla u tiddefendi l-prinċipji nsara tiegħek fuq il-postijiet tax-xogħol. Kif darba qalilna qabel ma spiċċa mill-episkopat tiegħu l-Arċisqof Pawlu Cremona. Illum biex tgħix ta' nisrani tissofri persekuzzjoni f'Malta u jekk m'intix issofri biex tgħix il-prinċipji tiegħek ta' nisrani jfisser li m'intix tgħix ta' veru nisrani. Kemm għandna bżonn il-mulej Ġesu lilna wkoll bħala soċjetà imiss il-widnejn tagħna biex nisimgħu il-kelma tiegħu u ngħixuha. Imiss il-fom tagħna biex ma nibżgħux nagħtu xhieda ta' dak li fih aħna nemmnu. Inqumu bil-wifqa u nagħmlu flimkien issa l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox. L-ħlaq is-sema u l-art dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Nisel mismewiet għalina l-bnedmin u mal-fidwa tagħna. U ħar ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Sar buħalina bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-ummiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq l-lemin tal-missier għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-salta tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben. U li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nisqar magħmudija waħda għal mafra tad-dubiet u nistenna l-qamwa mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen.